Daħlet fit-tieni jum tagħha l-isfida tal-għawiem Nila Juice madwar il-Gżejjer Maltin, inizjattiva li ngħatat l-isem Small Island Big Swim. Aġuż beda l-għawma tiegħu s-sibt mill-bajja tal-Mellieħa u palissa wasal mal-kosta tal-Gżira Awċija, dan wara li qatta lejl sieħ tilab l-għawma tiegħu min-naħa tal-punent ta' Malta. L-għana ħaru li kopri total ta' 160 km madwar il-Gżejjer Maltin u din hija sfida unika li mhux biss tista' tikser rekord personali ta' 126 km imma anke rekord dinji tal-itwal għawma madwar il-Gżejjer Maltin bla waqfien u mingħajr assistenza f'baħar miftuħ. Biex tkun suċċess waqt l-għawma tiegħu Nila Juice ma jistax ikollu kuntatt fiżiku mal-bastimenti ta' appoġġ. Aġuż qed juża din l-isfida biex iqajjem kuxjenza dwar il-protezzjoni tal-ambjent marittimu b'diversi attivitajiet ta' tindif li diġà ġew organizzati, imma fuq kollox hija sfida li tikkonferma d-determinazzjoni ta' dan l-atleta. Intant il-progress ta' Nila Juice jista' jiġi segwit online fin reali permezz ta' tracker GPS li jinsab disponibbli fuq il-website uffiċjali tal-Atleta Malti.